Fl-aħħar analiżi tal-ekonomija Maltija, l-Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali Morningstar DBRS tat ċertifikat A-High bi prospetti stabbli. F'rapporti pubblikat fi tmiem il-ġimgħa, innutat kif wara tkabbir ekonomiku ta' 6.8% fl-2024 din ir-rata niżlet għal 3.1% iżda xorta waħda issa bħala rata b'saħħitha. Qalet li dan kien dovut primarjament minħabba tnaqqis fl-infiq tan-nies. Innotat kif il-wasliet tat-turisti żdiedu b'12.1% fl-ewwel 7 xhur tas-sena u l-settur tat trasport, l-ospitalità u tal-informatika xprunaw dan it-tkabbir fost setturi oħra. Dwar id-deficit hija qalet li matul is-sena niżel għal 3.6% minn 4.6% fl-2023. Riżultat ta' sforz qawwi biex inġabru aktar taxxi flimkien ma' riformi amministrattivi. Qalet li dan għamel tajjeb għaż-żieda fil-pagi pubbliċi fosthom minħabba l-ftehim kollettiv għall-edukaturi u l-appoġġ fiskali lill-linja nazzjonali tal-ajru. F'dan il-kuntest qalet li d-deficit mistenni jinżel għal 3% s-sena d-dieħla. Qalet ukoll li dan iċ-ċertifikat jirrifletti l-qagħda moderata tad-dejn pubbliku li f'Marzu kien jgħod 46.2% tal-prodott domestiku gross li mistenni jiżdied gradwalment għal 48.7% is-sena d-dieħla. Minkejja li dan huwa ogħla mill-livell ta' qabel il-pandemija, uriet il-fema li xorta waħda jagħtilok lill-Gvern biex issostni l-ekonomija fejn meħtieġ. F'dan l-isfond għamlet referenza d-deċiżjoni tal-Gvern li jkompli jissussidja l-prezzijiet tal-enerġija li qalu nnefqa mill-Gvern għalihom mistennija tinżel għal 0.7% minħabba it-tnaqqis fis-swieq internazzjonali. Madankollu, wissi dwar l-isfida tal-mudell ekonomiku imsejjes fuq l-ħtieġa ta' ħafna ħaddiema li temmen jaf ikun taxkil għad tkabbir ekonomiku fil-futur. Dwar il-politika tat-tariffi Amerikani, hija qalet li dawn mhux se jinħassu daqs pajjiżi oħra minħabba li l-ekonomija Maltija hija xprunata mis-servizzi. Dwar il-qagħda politika, rimarkat li l-istabilità hija waħda għolja li temmen se tissokta anke wara l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Qalet li l-indiċi tal-governanza għal Malta huma relattivament b'saħħithom u ġeneralment konsistenti mal-medja Ewropea, iżda għadhom dgħajfa fil-każ tal-korruzzjoni. Dwar dan żiedet li Malta għamlet progress sinifikanti biex issaħħaħ il-governanza fosthom b'riformi ġudizzjarji. Fl-istess waqt, qalet li hemm lok ta' aktar riformi fosthom għal sistema ġudizzjarja aktar effiċjenti. F'reazzjoni fuq X, il-Prim Ministru Robert Abela laqa dan l-iżvilupp li stqaru huwa ċertifikat għar-reżiljanza tal-ekonomija Maltija. Żied li minkejja sfidi internazzjonali varji, id-deċiżjoni tal-Gvern Malti li jiskarta l-awsterità qed tħalli l-frott tagħha, kif ir-rapport jixed ekonomija dinamika u tnaqqis fid-deficit u d-dejn pubbliku.